Sinjuri, inselmilkom u grazzi tal-li naqqattu magħna mill-ġdid tal-programm Qribna fis-7:15 ta' filgħaxija. Jien u Nolin Kamilleri flimkien magħkom it-telespettaturi naddulkom aġġornamenti kontinwi ta' kuljum dwar ġrajiet, korrenti, naturalment doża politika. Reċentament rajna r-ritorn ta' Simon Busuttil, l-ex kap nazzjonalista, l-ex kap tal-Oppożizzjoni wkoll minn Brussell fejn irritorna fix-xena politika, indirizza wkoll folla żgħira ġewwa l-Belt Valletta flimkien mal-Għaqda Repubblika. Nolin ser ikun qiegħed jispjegalna fil-feature u anke fl-ispjegazzjoni tiegħu dwar kemm ir-ritorn ta' Simon Busuttil, iżda mhux biss anke individwi oħra li qed għandhom il-kontroll sal-lum il-ġurnata tal-Partit Nazzjonalista. Diversi kaptana, naturalment wieħed jistaqsim mbagħad x'inhu s-sem tal-kap kurrenti tal-Partit Nazzjonalista, l-kap attwali Bernard Grech. Ħanħalli fidejn Nolin, ħajspjegalna ħafna iżjed fid-dettall dwar dan, però fi ftit minuti kollox, insegwu flimkien. Partit politiku bħal kull organizzazzjoni oħra ikollu min imexxih. Il-mexxej jew il-kap jieħu deċiżjonijiet tiegħu flimkien mal-grupp parlamentari iżda fl-aħħar mill-aħħar min imexxi ikollu l-aħħar kelma. Naqblu. Madankollu il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech għandu diffikultajiet kbar għaliex qed jidher biċ-ċar li qed ikun immexxi minn diversi fazzjonijiet. Kulħadd irid jiddetta lill-kap nazzjonalista. Fuq naħa Carola Aquilina u Robert Aquilina tal-Għaqda Repubblika u fuq in-naħa l-oħra l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Imbagħad hemm il-membru parlamentari Ewropew David Casa li f'Ġunju li għadda iddikjara gwerra qaddisa kontra l-laburisti. Tiftakar? Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mhu sajt sissa. Issa reġa' tfaċċa Simon Busuttil, l-eks kap nazzjonalista li riċentament ingħaqad mal-Għaqda Repubblika u nfex f'attakki fuq il-Partit Laburista, il-Laburisti u l-istituzzjonijiet. Il-Partit Laburista llum sar refuġju għal politiċi kriminali. Dan l-istil żgur ma jagħmilx ġid lill-pajjiż. Anzi, l-attakki qed isiru apposta biex iħammġu lil pajjiżna xi ħaġa li naħseb naqblu mhijiex aċċettabbli. Jidher ċar li fil-Partit Nazzjonalista jiddeċidu kollox. Carola Aquilina, Jason Azzopardi, Robert Aquilina, David Casa u Simon Busuttil. U Bernard Grech, il-kap nazzjonalista. Fejnu? Il-mistoqsija indirizzata lilkom it-telespettaturi li seguna biex taslu wkoll fl-aħħar mill-aħħar għal ġudizzju tagħkom. Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor Qribna u grazzi tal-li kontu magħna intom li seguna ta' kuljum fuq One infakkarkom Qribna jixxandar bit-tnejn ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija ftit minuti qabel l-aħbarijiet. Issa nselmilkom u grazzi tal-li kontu magħna.